Minkejja li fl-aħħar jiem komplejna nisimgħu b'aktar manuvri li komplew joħorġu mill-iskema tal-bejħ tal-passaporti u minkejja li l-aħħar aħbarijiet kienu żvelati permezz tal-Passport Papers, il-Prim Ministru Robert Abela baqa' isostni li dan kollu mhux ġdid u li mhu qed ikun żvelat xejn. L-istejjel qed jiġu rapportati huma storja antika ta' dawn l-aħħar snin b'isfumatura kemm xejn differenti. U minkejja dawn l-aħbarijiet kontinwi li qed ikomplu jħammru wiċċ pajjiżna, il-Prim Ministru Robert Abela għadu jkaxkar saqajh u ma jidhirx li ser ikun qed jieħu azzjoni dwar dawn il-manuvri żvelati matul din l-aħħar ġimgħa. L-iskema tal-IIP kienet bdiet tiġi diskussa fil-Partit Laburista qabel ma ħall poter fl-2013. Din l-iskema kienet moħbija mill-programm elettorali tal-Labor u rapporti fl-aħħar jiem indikaw li l-kumpanija Henley & Partners kienet taf bl-iskema tal-passaporti qabel ħarġet is-sejħa pubblika.